4 xhur biss qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali fil-Parlament il-Ministru Austin Gatt, dak iż-żmien responsabbli mill-linja nazzjonali tal-ajru, kien għamel weda ċara ħafna dwar l-Air Malta. F'Novembru tal-2007 Austin Gatt kien wiegħed li fi żmien sentejn, jiġifieri sal-2009, l-Air Malta kienet se tkun qed tagħmel profitt. L-Air Malta wkoll għadha ma marritx lura mill-profittibilità. Għandna bżonn sentejn oħra biex naslu għall-profittibilità. Skont ma kien wiegħed Austin Gatt, l-Air Malta suppost ilha 3 snin tagħmel il-profitti. Lejliet l-aħħar elezzjoni ġenerali wkoll il-Prim Ministru Laurence Gonzi kien bagħat ittra personalizzata lil ħaddiema kollha tal-Air Malta fejn kien wedhom li bih bħala Prim Ministru kellhom l-impjieg tagħhom garantit. Fl-aħħar 5 snin iżda l-Air Malta mhux biss m'għamlitx profitti, iżda għamlet telf ta' miljuni kbar ta' euro u spiċċat naqset l-impjegati tagħha b'aktar minn 500. Dan fl-istess ħin li tmexxija tal-kumpanija għaddiet f'idejn il-barranin li qed jitħallsu salarji ta' eluf kbar ta' euro. Bil-kontra ta' dak li kien wiegħed il-Ministru Austin Gatt fl-2007, l-Air Malta tant sabet ruħha f'sitwazzjoni finanzjarja ħażina li l-Gvern spiċċa kellu jitlob permess mingħand l-Unjoni Ewropea biex ikun jista' jagħtiha 130 miljun euro f'sussidju. Fl-aħħar sena finanzjarja l-Air Malta għamlet telf ta' 30 miljun euro u qed tippjana li ġġib bilanċ fil-kotba finanzjarji tagħha fl-2014, 5 snin sħaħ wara li suppost bdiet tagħmel profitti skont ma kien wiegħed Austin Gatt.